L-ammont ta' permessi ġodda ta' residenzi f'Għawdex li ġew approvati matul l-ewwel 6 xhur ta' din is-sena jisbqu l-ammont tal-aħħar 9 xhur tal-2021. Ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika wrew li fl-ewwel 6 xhur tal-2022 ġew approvati 1038 permess ta' residenza ġdida f'Għawdex, meta fl-aħħar 9 xhur tas-sena preċedenti ġew approvati 982. Matul it-tieni kwart ta' din is-sena biss ġew approvati fil-Gżira Awċija 479 permess, żieda ta' ftit anqas minn 75% meta ċ-ċifri jiġu mqabbla mal-istess perjodu tas-sena preċedenti. Bl-akbar rata ta' permessi f'Għawdex jiġu irreġistrati f'Tasannat b'111, ir-Rabat 63 u x-Xara 62. Bejn April u Ġunju ta' din is-sena ġew approvati madwar 438 permess ta' bini u 1164 permess ta' djar ġodda, żieda ta' aktar minn 16% meta ċ-ċifri jiġu komparati mas-sena preċedenti. L-ogħla ammont ta' permessi ta' djar ġodda fil-Gżejjer Maltin ġie rreġistrat fis-Siġġiewi b'227, segwit mill-Mosta b'122. Fil-waqt li ż-żieda ta' permessi fin-naħa tal-punent tal-pajjiż kienet dik ta' aktar minn 103%. Intant, il-maġġoranza ta' permessi ta' djar ġodda matul it-tieni kwart tal-2022 kienu appartamenti b'aktar minn 1500 appartament ġdid, segwiti minn 336 penthouse. B'kollox, matul l-ewwel 6 xhur biss ġew approvati 3811 l-appartament ġdid mill-5367 dar approvata matul l-ewwel nofs ta' din is-sena.